Ekkumma tal-moda tagħna hekk isejħulhom kemm inħu pjaċir nara l dawk tal-moda il-Mariża lill-Mario u sfortunatament Nojlin ma setax tkun magħna fiżikament. Hawnhekk għax ma tantx tinflaħ 100% imma xorta mraf titra għandaħluha magħna permezz tat-teknoloġija. Intom kif intom? Jiena tajjeb. Jiena eċċellenti, thank you. Lejlet l-ewwel tas-sena. Iva, qasit nemmen li għaddit sena oħra. Ux. Marx nemmen, jisu l-bira. Għaj kolli najdilkom, kemm inti polit, Mario? Vera, dek sut vera mux ta' soltu vera polit. Grazie, xa tan il-bis għalik. Et narakna għastirat bejnietna. U kukutu għafta għalzi, xinu jgħat. Kuku jitkellem, ma' sabi. Ma dak proponi ma' tessin għadjela, biex nitħonna għahjar ġo fija. Le, narakna sbirt minn jara, kiek jgħajlek ġara l-ti ġo. Ma' Mariz għalti dak il-materi ma' jistreċjax, u vera ma' jistreċjax. Ma jistraċjaċ. Hard time, titi. U Mariża, illum et-torina, kif? Mek inti ħirġa l-okkazjoni? Mux neċessarjament il-bes lipsa. Fil-fat et-torina biċċar, sut, ma bqalzi differenti, dandek il-bling-bling xorta wahda. Bling-bling, xorta wahda, xorta mottija biex maħoss il-bart. Xorta mottija. Għax importanti li maħoss il-bart, għax nħoss ħafna bart. Imma ħedda li mhux dal istil tiegħi jiena mhux hekk nafni. Imma vera li x'għamel dan drabi meta aħna nassoċjaw. Sabiha moment. Ħafna, ħafna. Thank you, immens, immens. Miskina, Nojlin kienet diġà preparat sa tilbes u kellha naqra bling bling ukoll. Imisshom flok qiegħda mid-dar u naħseb no bling bling. X'tajdilna? Nojlin, għandek bling bling id-dar ma naħsibx hu. Min tixtarani. Bil-kutra fuq aspiċċat, mhux bil-bling-bling. Imma l-inqas għażilt waħda li hija assoċjata ftit ma' daw il-żminijiet. Kif inti jgħid? Illum aħjar, il-lejla fil-fatt. Aħjar, għax dal-għadu fantadni naqra Madura. U fimni bħalissa s-situazzjoni li kif fena tkun ftitna anka għal-kemm sajnis iżgħar Nojlin, imma il-biex ix-xogħol li m'għadniex bħal qabel inkunu iva ma jimpurtax u tihom tixju kulħadd jibża' minnek jispiċċa vera. Jiġifieri hija realtà. Ma xorta rnexxinna narawk ftit vera. Xorta ħad tibqa' magħna għax għandna x'norruk u inti għandek minna wkoll. Differenti għax kważi qed nistħiek. Imma qiegħda b'dar, qed napprezzaw li xorta rnexxielek tingħaqad magħna b'xi mod u anzi thank you mill-qalb. Kellha mingħajrek il-programm tal-ġimgħa tal-moda u mingħajrek kif jista' jkun. Ma jibqax jagħmel sens. Ma jibqax jagħmel sens. Ifhem anke jiena, ġifieri b'dispjaċir qatt tliftu l-aħħar programm tas-sena. Ma m'hemmx impattu fil-ġimgħat li ġejjin. Jiena saqsejt ftit, għax taqt nitkellem ftit dwar. Issa speċi għaddit is-sena. U issa nistgħu ngħidu x'inhem l-isbaħ, aħna ovvjament magħkom nassoċjaw dejjem moda xahru ta' kollu. Nistgħu nitkellmu dwar da. U jiena isni pjuttost tagħtilkom ibatulli xi ritratt ta' xi ħadd illi fil-każ ta' Mario kellu. Bat li żewġ ritratti. L-ar mara u l-ar raġel. Ħa nibdew bir-raġel, trid? U naħseb ir-raġel fehem. Ma nistgħux, ma ntux it-titlu lilu, tal-iktar naħseb raġel imqanfet. Jiena li nimpressjona ruħi però illi dan alla biss jaf kemm għandu advisors, jaf kemm għandu flus, jaf kemm għandu nies jigwedawh, u mbagħad issa kull darba li tarah ikollok qabd tirranġalu xi ħaġa. Ma nistax nifhem kif poplu. Poplu kbir, poplu Ingliż, poplu intelligenti, u jħallu nies. Di l-estremità jirrapprezentaw, ma xfil-verità. Minti mux sa tivvota b'nida ma xandu xarru zbaħ sabiħ. Le, weja, mux għalek, imma fem jista jkun għagrumjat stefu weja. Dik, il-grooming, dik ma nifimx jien. Għal-fat li minn jaf daw, minn jaf kemm ikollhom nies u jigwidaw ma x'daw, mux qed nitkellmu dwar stef li qiegħda fuq it-television. Ma jiena naħseb, mhux naħseb, għax peress li huwa politikant. Allura bħala politikant daw l-affarijiet m'għandhomx ikunu importanti. Jiena hekk inħoss li hi. Imma dak hu l-luk tiegħu. Dak dejjem hekk kien, dejjem hekk kienet il-luk tiegħu qatt ma biddilha. Intom qed taraw il-Prim Ministru tal-Boris Johnson, il-Prim Ministru tal-Ingilterra. Però kien hemm Trump ukoll. Li kien mhux tal-li kellu xagħru ikraħ. Tal-li anka kif jilbes,
aktar assu. Tam mexajri. Kolla, Berlusconi tal-Italia u koll, ifem. Mux iħor dak? Kolla. Berlusconi dejjem immekki l-istidres. Imma xaru dejjem dak il-sinjalek tal- Tal-her transplant, ġifiri? Ġifiri, bazzikament, għet namlu statement l-politiċi ma tanċi għatu kas il-moda, ma tanċi għatu kas xkolla ta' Le, ma xkolla? Imma notajtu kol anku ma bejni, tomek, per eżempju, jikun hemm persuna, jew għax tilbes, per eżempju, tkun iktar avventuruża, palma kienet il-Prim Ministru ta' qablu, Vanessa May, minna li kien jisima. Mux sejra zma ta' xnifen fil-politika jien, għas politikanti, imma niftakar għaxi kienet tilbes raben differenti. Kien tipprova. Imma kienu qabdu maħħa. Kienu qabdu maħħa. Għax anka fuq il-xismu tal-Ingilterra, fuq il- għax dik tilbesek u dak jilbesek. U mbagħad batinna ta' Mara. Għajdin nafti dwar u dar-ritrat. Jina tajtu lil-di lil-Rihanna. Gwon rong, għux. Xikun dan għasab jivraw jamlu xie image. Imma. Jow jiprovaw jikrijaw trend. Jow jikrijaw. Imma gone wrong naħseb jiena di kienet zgur ġifiri. Għax dis-sena konna għadna li xar skur fil-qara. Unna għarru, simma naħseb li tkun hemm. Li tkun hemm daqsxej blending. Li tkun hemm daqsxej blending. Għax too much. Forsi kif qed ngħidu, forsi provat tikkrea. Jista' jkun provaw jikrijaw trend. Għaxa, niftakru meta, per eżempju, naf kim kardex jitbiddel xaħġa u t-krea trend. Mux l-ewwel waħda, insemmejt li ra xi qed tiġi f'moħħi bħalissa. Lady Gaga minn żmien kienet iktar eċċentrika, tipprova tagħmel affarijiet li ħadd ma jagħmel, imma naħseb din ma rridx xi daqsxejn ħażin. Ma qabdix din ma qabdix żgur ma qabdix. Però il-fatt li ombre qed ngħid sew dak li jkun skur ġewwa mbagħad. Wara din ġara jew qabel? Lady Marzu kienet, jiġifieri kien l-ombra kien diġà qiegħed hemm. Ġara qiegħed hemm. Jiġifieri mhux l-ta' mhux pereżempju kien dan il- Le, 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 da, da f'Marzu kien, jiġifieri. Alright. Suppost huwa iktar blendjat. Iktar eħe. Nipprovaw xi ħaġa xarb u ma tkunx ħadmet hu. U ovvjament Mario laqwa. Daqshekk, professjonist, jiġi kummenta. Daqshekk, u dawk il-dik tajtu jiena t-titlu. Daqshekk, dak it-titlu tal-worst hair. Inti tajtna, għax daqshekk, Fbatt li ritratt tal-ar trendi, tal-ar out, l-ar trend. Għax jien xtaqt li naċċenni iktar fuq trends milli fuq. Ma dejjet miex, ma dejjaniex daqshekk. Ma se nispjegalek fejn ħażina li hija din. Mela, il-trend hija l-sleeves il-kbar. Iva. That is the trend. Imma il-persuna kif libset l-outfit Ija totalment ħażin, assolutament ħażin kif inqiegħda mħalta. Għandek il-qalzit high-waisted wis u qisu qatagħha min-nofs kif inqiegħda. Jiġifieri jiena iktar bħala total look, jiena għax bess li worst best and worst, jiena li hija di bħala total look qas li kien ma jiġbunix personalment, qas li kieku. Taf kemm ma skont. Ma rajtix graf, għax bdejt ngħid jiena dak it-top nilbsu kieku, dak qalzit nilbsu. Ma sabrejt, ma nofs. Il-qalzit sabrejt. Issa kellha brejt, bidu ngħid ilha dublet rajtu jien. Il-qalzit ħelu u t-top ħelu ma mhux flimkien. Alright. Dejqitek mar Nojlin lilek. Imma naħseb ifettajt Marisa, sa it-top joġobni. Imma mhux fuq dak il-qalzit. Okay. U dak il-qalzit peress li wiesa u qasir taqasrek hu. Dik rajnjom ħafna dis-sena l-high waisted. F'fatt, fuq ħadd titkellem le Nojli. Inti dak li xtaqt. Jiena kont ħadd spunt fuq komment li kienet għaddit Marisa forsi xi 15 ilu. Kienet qalet għall-irwieħ il-qliet qed mhux se jkomplu jkunu moda high waisted. Għaliex mhumiex flattering għall-figura tal-mara. U ħadd l-ispunt minn hemm. Però id-denim se jkun għal dejjem jibqa' ħafna in voga. Inti qatt orina tal-2022 fil-Kastija hawnhekk. Eħe, eħe. All right. Ħa naraw ftit ir-ritratt li bagħtit ilna Nojlin, eh ħa naraw ftit issa. Ġifieri dawn huma x'ħad istennew qisu fir-rebbija aħna ta' rebbija. Ir-rebbija ovvjament. Dawk il-low cut jeans. Di pereżempju llu li top to bottom denim
Issa normalment aħna ma nilbsux kollox denim. Imma tant ħajkun trendy li l-istil ta' denim mhuwiex biss casual. Le għax peress li trendi tal-Y2K għadda d-dija palissa, mux ħazin. Allura, fil-noties in 99 at 2000, denim kien moda ħafna. They had to tow denim look. Allura li għamlu designers raġaw marru l-ura. Għallek raġa ġej il-low-waisted il-jeans, il-hipster, konna najdu l aħna. U fil-verita veri ktar huwa flattering, għax dawn il- Jena personalment veru nħobbom il-high-waisted, jien dispjaċi randi il-high-waisted. Imma, mux high-waisted, mux dawn trends imorru jiġu. Imma, jiena nara, unflattering ħafna l-high-waisted, għax anka jekk ikollok figur pulit, somehow or another, il-figura tant tiġi, il-ġisem tant jider sproporzjonat. Ok. Għax inti timla ħafna mill-ġisem bil-qalzit, u jibqalek biċċa bissa torso. Eżatt. Però għandhom il-kumdità il-high-waisted. Kemm nobodu, mi? Il-hipster normalment il-ħin kollu jinżlu. Il-high-waisted jibqa. Ma jkun nobodu, jgħakkan nifsi. Kull wieħed li nara minn x'imkien nixxieh. Ma nistax għalihom il-high-waisted jiena, ma nistax għalihom, jaqtaw li nifsi. Nibda se jrek idejquni. Għalhekk x'ismu, għalhekk. Għalba għalhekk il-baqra tinbih kollha. Ekku. Meta ħajjiġi moda il-hipsters, meta ħajjiġi moda għamuma, raġgħu ġew. Ma għanajlek qasuma sbihdejjem tal-hipsters għax dik il-ħaġa li tkun x'imkien u tara x'għad jitbaxxa u toqgħod tara li jidħol il-Belt Valletta. Imma tinsi ġek kien estrema mbagħad. Dikha kienet u mbagħad kienet trend ġiet estrema. Le, għax imbagħad hemm in-nice high-waisted, sorry, nice hipster. Le. If it's a nice hipster, m'għandux għal xi jixtieġu dik il-malfunction. Jiġili kelli li se tkunu tal-programm ikunu hipster. Umbat, kif appena noqgħod bil-qiegħda. Mhux inti ma ġejtx ħarrek ħaġa. Il-qlizet ukoll it-tight fitting mhux se jkunu daqshekk trendy iktar li tsewwi sajn. Mama's jeans, did you feel like you do mama's jeans? Le. Mama's jeans is samoda. Is samoda. Le, li, how is I thought that's it. At night, so we're retrat li bart li tal-best dress, tal-best trend, ija bid-denim u koll. Yes. Oh, għana raw fi, dan li bat li inti fil-fat, il-best dress. Il-trend propjament iktar ija il-hoodie taħt il-ġaketta. Ok. Imma, it's a total look. That is a total look. That is so cool. That is so cool. So Marisa. That is very cool. Kif għandna l-boots vera ħellu bit-takkuna. It's a nice look. Għax ħafna drabi għanna minn għal-marridu morru naraw worse and dress, naraw daw il-celebrities fuq il-red carpet. U minn red carpet mna ħelbis paqlom daw. Fil-verita. U ma bisibsu għek. Għazajt iktar. Għallu iktar xtaqt immur fuq trend, għanna x nistgħu nlibsu għahna fil-verita. Ġurnata ta' kull jum. Jiena tlaftkom tibgħatu li xi ħaġa, ma jiena tajt biċċa xogħol lit-tifel tiegħi lil Michael biex jagħmel li naqa' biċċa xogħol. Għatlu jien nixtieq, għatlu jien li snin nara, pereżempju, lil Marisa dejjem b'xara nokli. Għatlu nixtieq li nara tidher ftit differenti. Min jaf kik u fil-fatt kont sani ġi kont sani lek trid issa sena ddieħla lil Marisa nippruvaw ngħidulha tagħmel li xara għaliex. Mbidu ka tħallina. U naħseb, mux sa tħallina. Pero bisa ħata, Michael. Uwe darba. Ħana raw ftit. Kif tider? Kif u kollok xar il-lis? Isma, ritratti għandi bxar il-lis, parrokki, mux xar. Le, ma da Photoshop, da? Yes. Kif, noj? To ġovni. Ħafna. Anka Michael għalli, I like her like this, na? Bil-parrokki jeħe, nil-bes parrokka, rajt xar il-lis. Sabiħa, eħda. Ux, għami ovja, menna għal-ġanajt, da Photoshop, ġifiri. Le, jisraq le. Imma ma dena jlus my identity. Jem bil-li titlifal darba xtija. All right, għax inti speċi Marisa tan-nokli. Għax it's my identity. Ok. And I don't want to lose that, I don't want to lose the identity. Allura meta kont ikolli għabti ċaħri liġ, l-bess parokka, perfect. Uħat ma jarrafni, eh? Użgur ħat ma. Ħas, namlu għula xi darba. Għandkom kurzita kif tidher nojlin jekk ikolla xara nokli.
Faqaw kol, eh? Tlifni għadda għadda lajni, nisu ħaxtita. Xorda ħenu? Afro. Probabilment ikolli jinqas problemi, għax naħslu nikranċi għahu tlaqt il-bar. Tlaqt il-bar, għax. Dik il-lok li għamillek, Michael, mux kera, eh? Għarajrek, t-trattal. Oħx! Dar ritratt rridu ħawadgu fuq Facebook, eh? Issa nandulek bil-qalb kollha, bil-permess tiegħu. Imma vera kif għax għatlu nixtieq li l-Mariża tagħmilli li bxara għaliex. Nojlin tagħmilli li bxara nokli. Ġej tal-programm u kif mort lura qalli itla ħanorhomlok. U kif tlajt ma stajx nieqaf nitħaq għax ma stennejt li ħejn. Għandek raġu. Inti la ħa nagħmlulek nokli. Laqsa namlulek liex, ma xorta minni lek xaħġa. Wieħed bix-xar. Bil-frenza, bil-frenza. Ħan orruk naqra x'għamlilna. Dak kont qed naqtalek xarek hemm, mhux. Emma kont qed taqtali xari. U ma kellek xar. Il-frenza blond, vera sabiħ. U għamillek, għek għam għamlulek trendi ħanajl. Għamillek, Michael ma ġobni xejje. Fuq Mariża u nolini u ma fuq ma ġobtni xej, Mike. Ma ġobtni xej. Tajjeb, tajjeb, kif rajt u għatlu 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 Inkredibli, ma nafx kemm il-sena hi, ma Mario naħseb tlieta erba', miegħek ħafna. Ħafna. Lost count? Lost count. U daqsa inti ieħor nojlin, ma nafx nojlin. I mean, bħala parti mit-tim ta' nhar ta' ġimgħa naħseb it-tielet sena, jekk mhux sejra żball. U x'hekk isek tal-ġimgħa li tkun miegħi. Ma nafx. Kull ma naf li għalija intom tfissru ħafna. Thank you. Kanti għalina. Fis-sens ta' Iva. Il-moda nassoċja magħkom direttament, però mhux il-moda biss, għax jiena nassoċja magħkom ħbiberija, nassoċja magħkom relax u nassoċja magħkom ħafna affarijiet bih. Immissjajnik sbieħa tagħna. Jiena missajtkom ukoll. U qed ninduna kemm importanti d-dawl għaliex meta nkun fl-istudio u nidher aħjar. Ma ti tiddaħħala. Ti tiddaħħala bil-fuq. Ejja nagħmillek riżoluzzjoni. Sena li ġejja. Illi tieqaf Twaqqa lilek dawn. Iqaf. Vera? Vera. Vera, vera. Itli salaħna, smajt? Smajt? Isma kiku. Ek namiliex. Anka naqa marida, ha sabiħa edha. Anka naqa marida, ha sabiħa edha. Mela, God bless you. Mela, nawguraw lek fej anta malajr u s-sena tajba u jekka lajrit narawg dal-waqt u tanniqa kbira minn għanna. S-sena tajba? Għamil inti kwa ħajn ġitli t-laħ. Sena t-tajba. Rase. Ciao, ciao, Noilin, thank you. Bye, thank you. Grazie. Sena t-tajba li kulħat. Sena t-tajba li kulħat. Ciao. U li l-kom u kol, viv. Kemna frezza li l-lum ġurna ta' tan speċjali ġejtu t-għattaw naqra ħin miegħi. Thank you, ħafna, ħafna. Vera. Jalla jkolla sena t-tajba. Oħx. Grazie. Jemma jemma ta' qabela kistajkun. Ekku. Iva, kontu miħaj dis-sena, kontu miħaj, komplu ekka lajrit natu servizz li l-bibtana, xovjament, u ma l-bibtana li s-sena. Bil-qalbina. Narakom, ma nafx, ġimati uħra xaħġek, ma nafx meta, anyway. Happy New Year, sena t-tajba li l-kom, li l-familji kolla ta'kom, li l-mahbubin kolla ta'kom. Happy New Year to everyone. Minna ufti tiħor, għanna sorpriza, minna ufti tiħor dik, pero, jina xorta ħanżom l-appuntament tiegħi magħkom għall-lop li konna fuq social media. Palli għattilkom aktar tard ħajkonna magħna l-eċċellenza tiegħu l-Arċis of ta' Malta, u allura proprju ħanagħmilhom issa il-lova il-lova li nagħmlu s-soda. Qed nitbissem għax għadu kif daħal eżatt, allura qed jitbissimni minn wara l-kamera. Mela, bħalissa ħanajdilkom fuq social media jekk intom titlu ħassibu l-lova tal-Apivita. Kull ma tidu tagħmlu titlu u ssibu r-regolamenti hemmhekk qegħdin taraw ir-rigal li tistgħu terpu u kif ukoll il-logħba tal-bata. Illi kull ma tagħmlu titlu u hemmhekk issibu żraben tgħidu li ma wieħed huwa il-moħbin numru wieħed 2 jew 3 u tistgħu terpu 50 euro voucher. Ir-rebbieħa tal-ġimgħa l-oħra u tal-lum jitħabbru bħallum ġimgħa ovvjament inkunu nistgħu nagħtukom ir-rigali proprju kif inhuma. Waqfa, sorpriża, waqfa, eċċellenza. Tlana. Thank you.
Ma jilluma, Steph, tista terbaħ. Bib tal-azzar maximum security minn Andem Company Limited, valur ta' 1900 euro. Vjaġġi għal Slovenja għal żewġ persuni mal-Britannia Tours, valur ta' 750 euro. 12,000 BTU air conditioner ta' ditta ħajer li tinkludi l-installazzjoni minn Anċid air conditioning, valur ta' 600 euro. Vouchers jew regali b'valur ta' bejn 150 u 25 euro. Minnant Virtu Ferries, Transforma the Cosmetic Clinic, The Resin and Membrane Waterproofing Center, JB Stores, Portuguese Laundry and Dry Clean, Tallira, Maple, Bata, Teoxan, Monge u kodba minnant il-publikaturi Merlin.